l-kom u passoltu natkom merħba għal-programmi uħor. Kolħat jajtijaw li nieħdu sodisfazzjon immens bil-mod, mux illi għax li li u l-istazzjon u tajdu li biex nselli għal-direttur tijaj, imma illa xna il li xnaprezzaw l-idejat, l-ħsibijiet, l-rakomandazzjonijiet, l-suggerimenti ta'kom għal-dan il-programm billi tiktbulna fuq l-indirizz elettroniku ajt-tijak.smesh.gmail.com. Jina emmi bezzina ġenajdilkom il-skont laħar direttivi li ta'n id direttur tijaj Emerson Royal Joy Illuminatus Vella. mil ġimali li ġeja tibda l-iskeda ġdida u kullħat jajtijaw ħaj bda jintwera kull-nar ta' ħamis bie nofs u l-10 nofs ta' bil-lejl, ikollu ripetizzjoni il-ħat, mid-10 ta' bil-lejl sa' l-10, jista' jkun hemm repetizzjonijiet toħra, skont le zinsi. Imma mbagħad infakkarkom li smesh għandu l-IPTV li għaddej il-ħin kollu 24 sija. F-24 sija, emmek kanna disa stazzjonijiet, wieħed minnom huwa program li jismu Smash Talk. Smesh tok. Fuq il program xintridu t-istaw taraw jow kulħat għajtijaw jow l-parlament tal-poplu jow xie programmi jow ta' diskussjoni ta' smash. pal dak li għamil David Aġus, eh, il-naturalment tra virgoletti l-Partit Nazjonalista, u dak li għamel Manuel Kuxkiri tra virgoletti Partit Laburista. Smesh għandu l-IPTV Platform li għali għammat ħalsu xejn ma jek jikolkom xie diffikulta. Min għandu il-computer jista jidħol www.smashmolta.com www.smashmolta.com Inkella ċemplu il-direttur tiegħi Emerson Royal Joy Illuminatu Zvella 24 er sija 24 -er sija u huwa jew is-segretarji tiegħu jagħtukom it-tarif għal meta tistaw taċċedu dal-programmi. Intant annunzio vobis gaudium manium għan ħabrilkom aħbar sabiħa. Evangelizio vobis li minna għanna ħafna xnitalmu. Jek smajtu ma smajtux. F'dawla ħarġimat ġibna s-sintku tal-gżira wek l-avukat dr. Konrad Borg Marshen li ta' na' zewx programmi twal u dettaliati, mux biss dwar il-lokalità tal-gżira bħala lokalità, ta imma dwar patrimonju li huwa tal-Maltin u tal-awċin kollu, bħal gżira ta' Manuel u naturalment il-problemi il-gżira kienet u għada edha facċa meta dr. Konrad Borċ Manxe skopra flaqa incidentali li kellu mal awtorità tal pjanar fuq materja totalment differenti illi il-gżira dik il-pompa lijem vicin viċin il-briċ illi jati għal-gżira ta' Manuel kienet se traslokata għal dak il Gbiru sabieħ il illi il illi jgħati mil-gżira għal-taġbiex u skont kif fisser il-sintku u għal-uniku pulmun taftitarja spazju għal-dak mux biss il-lokal tal-gżira ma tal-madwar Slema, Sanġiljan, Swi, Iklin, Braċ u tal-madwar u dis battalja legali illi is il sindku tal-gżira, dr. Konrad Borċ Manxe, fujħet mill programmi id-dedika l-istoria ta' Dilimbirka Pompa, u li kellom jissiltu kontra deċizjoni ta' l-autorita tal-artijiet. Issa Is-sadana ma juhu fastidju ħadd. Fuq daw l-autoritajiet u Il CEOs, il chief executive officers, u il persons of trust, fuħet minn programmi tijaj il-parlament tal-poplu, għavolja jkolli nofsi biss, bisibni nam il-program, illa li xminan ma jweġġaħat eti jisiru għafna buzi. id najdilkom li reċentament kena dibattitu sħieħ, dwar min jiforma parti mit-trasport Malta. Imma dibattitu seħ. u għal 20 minuta nofseja seħa ta' tbaqbieq jirriżulta li deċiżjonijiet ta' ċertu sensittività johodom persuna waħda biss. U għallura jinkisru żewġ prinċipji fundamentari li fit-tħaddim tal-proċedura fil-qrati ebda avukat ebda prokuratur legali ebda orti ta' magistrati, ebda orti superiuri, ebda tribunal, ebda livell tal-ħajja soċjal li najxu, ma nistawx ma nimplementawomx f'dinja ċivilizzata. U dawnu huma l prinċipju tal-lawdi għal partem u li l-ġustizja mux bistri t-sir imma t-der li edha s-sir. Illi fi klim -me -jus ta' zewċ kelmit, fisser li jirrit ikunem ġustizja naturali ma kull min kollu xi pendenti. Iktar u iktar fejn jitħlu awtoritajiet tal-Istat. Għax qed isiru l-abbużi. nall erba ta' April ta' din sena 2023. L-avukat dottor Konrad borg Manxe għannom tal-Kunsil Lokali tal-Gżira jiena mmur oltre ngħid għannom tal-poplu Malti u Awċi, għannom tal-gżejjer Maltin u Awċin. Kontra l-korruzzjoni li qed ikollna niġildu fil-konfront tagħha, kien ġab deċiżjoni favur tiegħu, jiġifieri tal-Kunsill Lokali tal-gżira. Tribunal li jirrivedi deċizjoni amministrativa. Fil-orti, għanna tribunal li jirrevedi deċizjonijiet amministrativa. Jista jkun etiġi presedut minn maġistrati differenti. Li ħafna ma jafux imma u għapossibli illi peress li appell u ddim tribunal ta' amministrazzjoni biex tirrevedi xie deċiżjoni ta' xie autorita' pa l tal-artijiet, l-autorita tal trasport publiku u diversi autoritajiet li għanna u għemżon li l-poplu malti u għawċi iqum kontra l-abbużi li t tsiru fċertu autoritajiet ma dan għaldar boħra. Skont sentenza li dan il-tribunal li tisma il-provi isek t mxi kawza normali, min dik il-deċizjoni ikunem appell. Mela Dr. Konrad Borċ Manxe, rebaħ kawza għannom tal lokal Lokali tal-Gzira, li jina najt għannom tħana tal-poplu malti u għawċi li tabin inħobbu l-pajizna u ġbajna bil-korruzzjoni u l-intina id-babis u l-abbużi li għetisiru minn daw suppost uħut minn l-autoritajiet minn arman għamel ebda riflessjoni fuq l-autorita tal-djar tal-artijiet per eżempju l autorità tal-Artijiet peress li sentenza kienet favur l-interessi pubbliċi, soċjali tal-lokalità tal-gżira, imma li jiena najt favur l-interessi tal-poplu Malti u għawċi speċjalment ta' dak ir-reġjun li għadni kif semmejt, l-awtorità tal-artijiet appellat mid deċizjoni ta' it-Tribunal tar reviżjoni amministrativa. Fuq deċiżjoni li kienet ħadet l awtorità tal-artijiet li l-Kunsill Lokali tal-Gżira għartlu jiena ħan parti sostanzjali minn dan il ġnien publiku fil-Gżira għaxek fil-kontrat. U appellat meta id-deċizjoni tat-Tribunal għal-Revizjoni Amministrativa Ħadet d favur il kunsill lokali tal-gżira. Musa nibqa nirrepeti jina najt favur il-poplu Malti u għawġi. U grazzi għal kunsill lokali tal-gżira u s għanda l-dottor Konrad illi s għal dak li u dritt tal-poplu. Il-politiċi iridu jif u jasmu li huma ma jistaw jitnejku u jabbużaw bil-poplu Malti. L-autorita tal-artijiet appellat l-autorità tal-artit. Odu attenti ħafna drabi daw l sejħin autorità jinħbew wara titli imma wara jom ikun hemm jew persuna waħda jew klikka ta' li kunu qed taħarsu jista' jkun l-interessi tagħhom imma interessi, interessi tanis oħrajn. Ifmuni mhux il-lok f'dan il program. unal l-erba' 26 April 2023, fid-disa ta' filodu bum, l-onorevoli imħalle Florence Mintov ta' sentenza vera me' jusa. Fl-ismijiet nitlopir reġija jurikom il-facċata ta' sentenza, sentenza ed f'idejja fideja fija erba' in u emmek ed-intaraw il-orti tal-appell sedem enferjuri Onorevo li Florence Min Mintoff seduta ta' 26 april 2023 appell inferjuri numru 34 zbarra 2022 spazju LM Lorenz Mintoff iġifiri fl-ismijiet kunsil loqali ta' l appellat versus l-autorita' tal-artijiet l-appellanta U dini sentenza fil waqt li aħna nifirhu l-irrati tal tagħna. Etikollna erba sentenzji tajbin. U bi rispet kollu, ħabibti għaj prim-ministru, inti li għamil snin taħdem ta ta e il orti u taħfezzat it-toqob tal-orti, bħalma jafu ħafna rappresentanti tal-poplu, bħalma jafu suppost ħafna elementi fl-oppozizjoni, if u għamlu pressjoni fuq il-qrati. Sentenza ma tiktibiex iktibiex għax għandi pressjoni biex il-lestija is lissa biex inkiteb dokument bħal dan li mħallef irrit jirriċerka, irrit jaħseb, irrit jirrifletti, għax fuq din ikun hemm deċiżjonijiet importanti li jaffettmaw il-pajjiż. Hemm ħafna affarijiet, imma l punt importanti li issa fuqa fuqha is sintku tal-lokalità tal-Kunsill Lokali ta, tal-Gżira, ta Dr. Konrad Borġ Manxe, huwa li Imħalle Florence Mintoff fi sentenza li ta' mill qorti tal-appell saħa propju fuq l-interess soċjali, fuq l-interess publiku li għanna inħarsu il-ġustizja naturali li timbena fuq dawk iż-żewġ prinċipi li semmejt fl-introduzzjoni ta' dan il program li tittisma l-kull parti u li tittara li l-ġustizja mhux biss sir imma t-tider li qed issir fl-interess tas-soċjetà. L-imħallef Florence Mintov ċanfar lill awtorità tal-artijiet u da qed ngħidu rispet kollu. Kif qrati oħra tiridu iċanfru awtoritajiet oħra li hemm min wara isem ta' awtorità mbagħad meta jippressaħ. jew jipressawa l-avukat, jew l-avukate, u l-avukati fl-ħar kollom jom mettu li d-deċizjoni tkun it minn persuna. waħda. U li minn hemm interessi ulterjuri. Aħna nifirħu li s-sindku tal-gżira, dottor Konrad Borċ, manxie avukat, u li l-Konsil Lokali tal-gżira, nifirħu tal-li għamiltu dal-pjaċi rukoll li l-poplu Malti u għawċi li gżegjer Malti u għawċi. Nil-għak dr. Konrad, għal miħak, un-għugurallek illi jek se tibqa fl-alqa tal-politika inti tkun membru tal-parlament tajn biex jinkines il-politiċi korrotti li għanna ma saqajna għalli pajizna jibda jkollu parlament rappresentanti ġusti li vera iħarsu l-interessi tal-poplu Malti u Awġi. Dottor Konrad, xfissret din is sentenza li lek anka l avukat Kler Bonello li vera nishtuqa tiġi Ħalli min li tajt li kull darba għandek xie appell pendenti, eja, xit fisser, l-ezitu ta' dissentenza ta' erbajn faċċata min li mħallef min tof li inatat na l-erba 26 april 2023, Mux bi salik, bħala s-sindku, najd naj, minn qalbi proset. Il-għalix, s oppożizzjoni anka min nis li għedin fil-parlament minn lokalitat jgħak. Fuq din il-kwistjoni li dini ja ija xaħġa inaċċettabli, eh? dal programm et jamel Ma Ma naħfrux rappresentanti tal-poplu li morru biswara l-interessi tal-ftit għall-iskopijiet probabli u għanijiet u objettivi taħħom, ma inkomplu fuq dak li l-erba. Xit fisser dis-sentenza għal-Kunsillu lokali tal-gżira u għal-poplu malti għawċi. Mal-ewel Nsallim lek u il-telespettatori taħna u grazzi milġdij tal għalli oġbuk t-istadinni għawek. Mela, nifuċi. U tibqa tiġi jek Grazzi Mela, pratikament li ikbar ħaġa ja rebħa kbira. Rebħa kbira, rebħa għal-poplu, għax tal-poplu, għandu jkun għawdut mil-poplu. U l-poplu, daw l farieti rrit, rrit, Amministrati għamministrati blaħjar mod possibli. U naħseb fil sentenza tijaw, l-Mħallef mentov, l-iktar li saħa nagħmlu fuq it-trasparenza ta' l-awtoritajiet ma tistax tiħu deċizjoni arbitrarja tajjeb li jaqba' jagħmellek u jibata. Meta aħna namministraw il ġnin tal-pubbliku tidittina ċ-ċans ngħidu l-biċċa Mela, ħan ħad ħarex ċar mis-sentenza u mid-dokumenti li prezentajtu intom li l-Kunsill Lokali tal-gżira ilu jamministra dil medda ġinin għal 22 sena u fuqhom. U minn dak li qed tajtint issa biex l-awtorità tal-artijiet ħadet id-deċiżjoni. Tittajdilna li din Autorita imħalza minn flus il-poplu, għazbattet għalikom biex l verżjoni ta'kom. Le, aħna rċevejna itra, reġistrat l-ewel net, naħsebta jep li najda li dajt host li ġeja xaħġa kera, għax ma b'dow xaċċettaw il-kirja li aħna għadikem kirja simbolika, kienet ta' mitlira mal fis fil-sena? il jithalsu? Illi l Department. Iġi tinżlu hemm misfer għem, il-Baviera? Il-Baviera. U għem? L-lumem il-sistema, fil sistema mil-kompjuter, u tħallasa mil-kompjuter. Peron donajna li mil-kompjuter ma stajni xanħal suwa. il-ċaħat tħallasa, marridux jħacċettawa. Għallu l-kom. l-nix. Għallu l-nix. Għallu l-nix. ma' l-nix. Għallu l-nix. Għallu l orti Għallu l Għallu l-nix. Għallu l-nix. Għallu l Minna li jom jistaw imesġu u jiddetu għax ikkun għed t sefselom l ċaġa ċaġa trittin għata. U kampanja fuqa għanka permesta dal-program. Aħna manila u l-ħat ċara u tonda din kompli sindku. U l-bicċa l liktar li tinkwetani, li minn flok namel li ta' sintku, li stajt namel ħafnik tar affarijiet. Għid dispiacini, jena l-poplu stenna ħafnik tar affarijiet minni u man l lomux fuq il bicċa xoll, ġiddi t li minn daw li jemma dwarek, minn daw li l-autoritajiet li għandhom saħħa kbira vizavi s saħħa li għanna ħna. Iġveri, t-istara minn kollox, jindem għatta t-ten, t tara l-planning, x-applikazzjoni t-kunem, un bat t-bda t-bza. Għax, jek taħrab l-ek xaħġa, jufħeditu. Il-poplu, s-fortunatamente, ħafna minnu ma jifimx, fċerti għaffariet, un ma l-ewel jgħabbatu jifat tara. Fuq il-persuni għedek, da, mishtri, għacċetta għaraħ, għacċetta ma fil-verita ma jkunx tortijak, jina kif spiegħajt qabel, dak il permess li ħareċ, il-pjankin li jina man kunxem. Għalli daj uħroċ, jaddu 30 ġurnata tal-appell, tajjeb, jima rappella xax man kunx nafbija, u fjom, s-sax xax li batawx bija, kien juħroċ tu kun definitiv u jina għanna għacċajt. un mekk il-loba kienet kun, għax din id-deċizjoni un Jek da għandu permess, s-sur sindku ma pellax, ma la sindku għacċajt unna raw kifna l-liminaw. Meni ġu għara jgħan, probabli ma k'inxieq fil-omal di tal dik il-pompa. is-sir. Pero, s-sur sindku, għan saqsik. Konrad, ma jinn inna l-għandiraj dek s-sur sindku. Konrad, jek kien jir spaldan. Saw. Li b'dispieċin najt l-għed t-ġiritas fiss f-pajizna. U għen maġġor s-satannis iħossu li ma jkollomx il-medzi li għoddu jabdu avukati biex jagħmlu proċedura li spejjeż mhumiex żgħar. Inti ma stajtx teċċepixxi bħala il illi ejja ngħidu l-awtorità tal-ippjanar ħarġit l l kienet. Imma id-deċiżjoni li jintom tmorru qudiem it-Tribunal ta' Reviżjoni. Ħadha l-Kunsill Lokali tal-gżira jew intom. Aħna min, konsil lokali. Il-konsil lokali. Osgu, osgu. li jekont għamilt, ma l-induna jiddal permess għamilt laqa, għamilt għajatna laqa urġenti. Sejja laqa ta' konsil tijak. Osgu, bil-fors. Ma għat maħad deċizjoni, min wara dar, il-konsil tal l-ta' l-affarijiet. Affarijiet zar, li jkunem day to day, toħodom. Ima affarijiet ta' porta ta' bħal din l-appell biex tappella senta' u tappella permess tal-planning. Ovvijament, u ġib de deċizjoni mill-Konsil. Immin tappellajt mill permes tal-autorita tal-PNR, jom minn deċiżjoni tal-autorita tal-artijiet. Le, u um maġiċa fer differenti. Mela, inti għandek il-proċess il tal-planning u l-proċess tal-ownership, u um maġiċa farijiet totalment separati. Meta normalment, meta tapplika applika għal-planning, tapplika meta jkollok l-ownership, tamil dikjerazzjoni, il planning aplika, li inti għandek forma ta' ownership. Sa jekk ix lejs, jekk kirja, jekk kiex ownership, ġifiri full ownership. Għalli t-kollok forma ta' titlu. Tajjeb, normalment. Pero, mill-li nistan nifem daw peress li użaw applikazzjoni ta' 1999, u dak iż-żmien ma' kien xem bżon di dekjarazzjoni naħseb ħadu for granted li staw jmesċu dik l-applikazzjoni minnajr ma' jġibu dik id-dikjarazzjoni. Kif kienet kum ħaduma, xifimni, kif jaraw n-nis minn barra u kif jaraw, ta' l istorja kiku dak il-pjan li ma l-ndunax bil permes kien jaħd probabli, għax probabli daħlu xħattiħor, jina u għed minn daw li niqaf il-ħazin, ma s-sadaw u kif fil faġġara ġifiri jina waqqaft għal-kull ħagġa li provaw jgħamlu. Għalek, appellajt, deċizjoni tal lenz deċizjoni tal lenz kienet bieċa etra, jekkwataw il-kontrat, section 2 tal-kontrat, li li maħalli fi semija, li dal-kontrat kien jgħajt, jekk l-autorita tal-arti t-deċidi fissem il-gvern li t jew jow parti jow l-ġnin kollu fl-intir tijaw, tajjeb, għanda dritta mela. Pero, aħna għad dik il-deċizjoni, ovvjament, ħabba l sens ta' ġustizja ġvida. Muxi ċart... I mean, kif ta' battajt, mitluqa mux ta' użu, mux fil-interess ta' n-nis, l-iktar spazju importanti għannis, ġifiri, ma' tistax ta' battu tuħoda di, u t-tija l-mintrit, arbitrarju arbitrarju. Konnar, tħan sasik, li imħallef Lorenz Mintov, f'din f-sentenza, jammila ċara illi fejn individwi, vizavi autoritajiet, mela persona, bat għandek autorità. Mm -hmm. Fil-kas tijak l autorità tal-artijiet. Mm -hmm. Però nerġani repeti diversi awtoritajiet et jabbużaw, għax ikun hemm persuna li kun ikollu relazzjoni partikolari, per eżempju mal-ministru, eh, eh, u jsiru l-abbużi biex intoġ u jiġu volati ċertu nies da barra. Però l-imħallef aċċenna illi -li fil-kas tal-autorità tal-artijiet dibħal bħal autorita kella tkun iktar konxju dwar ir responsabilta ta' decizjoni deċizjoni kif se ot l-interess publiku. Dalim ħal nefġi bi pressjoni li għamiltu intom? Aħna dakken il-punto ta' partenza ta' għana, ġidawa publiku u ċertament anke il-digital lens tajt, ġifiri il-prinċipju tal-digital lens xenu? il-lens xie għamlu forsi n-nis ma jafux ħafna minnom. Il-lens l-assi tajjab l-artijiet tal-gvern kolla. Ġi fidaw tenders li uħorġu jamministraw ministra ma artijiet tal-gvern. Ġi kull deċizjoni li kunen fuq artijiet tal-gvern t-taddi minnom, t-tapplika għal-art tal-gvern titmur murandom ġi ma jgħam kuwa xolom. Issa, fil deċizjonijiet li jihdu, jiridu jimmassimizzaw jistajkun l-artijiet tal-gvern, ġi jie ta partijiet tal-gvern. Ma jtuħomx biex xej, għax daf l-ħar mill l-art tana, issa jek l-art tana, għet intu għal xaħat, ma ntuħiex biex xej. Għamin, irtiħal lazda għaxija għassi tal-poplu. Ġifiri, dikka responsabil ta' għandhom. Ġifiri, dakku għal-prinċipju, ġifiri, kull deċizjoni t-tieħet, t fuq dak il-prinċipju. Għalli nsemmi dina ftaħna bahar. Illi neskludi illi inħallu f żmien u nerġan nitolbok ġijaw. Per eżempju, għanna lokalitajiet bħal l-armir. L-armir hija art tal-gvern. U mveċe mek ma nafx kem telaw bungalows u speċi ta' djars u hemm restorant. L-art hija tal-gvern. Allora jkonna ġili kawzi l qorti Fejnis qed jiġġildu bejnietom. Fuq l-istruttura li hemm fuq art, U l-qorti tajdilom, ma l-arti tal gvern. Kull memm fuq dik l-art, mu ix taqom u gvern. Inveċer lebda partit principali l-nazjonalisti u laqas il-laboristi għal-raġuniet mnejkin li nafu bihom f'dan il-pajis ħallew kważi e, villaċiħor jitla fl-armir. fil intom għamiltu rappresentazzjonijiet tagħkom anka tramite l-avukati, inti inkluż, illi daw l-autorità tal-artijiet kienu mtaħtem bizzejiet laqqas bizbatu għalikom biex jikkonsultawkom. U li imħallef għamil għacċenna li għafi sentenza, xitajt fuq Number one, li mħallef għamil għacċen, eżat kifettajt li irridu il-prinċipi tal-ġustizja naturali, irridu għom Ġifiri ma tistax inti taqbat u deċizjoni ta' bnidam jottnej. Tajjeb, jaqbat jajt jiffirma jgħajt li jgħajt u jgħajt Aħna, number one, aħna tal tal-poplu. aħna aħna għandu sej sej il il-lokalita jgħajt jgħajt mal jgħajt litra u fil u mal fat ma l jgħajt jgħajt l jgħajt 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 n-nessa jgħajt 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 parti jgħajt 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 petrol station. U ta' minn jajt biex sit il-petroċeċ seta juhod dik l-art ma' jisax juhod ta' firma ġveri għan proċess ġveri biex tal-gvern tistatina ta' bitlet modi għandek jgħu encroachment bħal dawt ħafna table zen chairs u xnafind għagħu għagħu encroachment għagħu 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 by tender, għagħu għagħu tender, għagħu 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 min għagħu għagħu by Parliament Resolution parlament kif inatat Manuel Island u dik li kħsaret parlament resolution ġviru għal iktar mot bsaħtu li tinata art normalment isir għal tul tazmin kif saret manwela il Island postiet uħra dejem kunem il-provisos li kunem il-fidi ta' dak ċens pero mux ta' erjas publiċi fil-kontrat tal medin ma dak għasugġed differenti Issa l imħallef l-iktar äh, li, li saħa fuq it-trasparenza äh, u l-korrettezza da daw l-entitajiet. Għalli? Għahna ma nistawx rappresentanti tal-poplu uniġu ignorati, jo ser-konvendit circumvent, ähm, daw l-affarijiet li sindku tal-lokalita. Ta' bżu, xi fri ta' bżu. Jina ma' mill poplu Mandiċ, il-poplu għandu dritt, u l-poplu għazel li li biex nir-rapprezentax. minn impoġi nġodaw l-entitajiet, mandu għat jaqbess. Saru proġetti fil-gżira, per eżempju, u toru. U għat l-usma, emme dil-problema l sijaw li kienem. Injorani, il-problema jek kienet ten ġitterti jissa u minnet tibati il-poplu. Għalek importanti, Importanti, l ġitta kullħat fil-ħarmiju. U għankar li ikonna la prezentanti li edinem għax il-poplu jiridu mela dawn t il-mara li daħlu ġewwa sempliċement med biex naġġevolaw l-opinjoni publika, daw jiridu jitkaċkru barra mil-parlament. Pero għan it-lopi direttur, dr. Konrad, biex minn l sentenza studiata tal-imħallef minto jisirtinna paragrafu li mbatniċti ek telaw barra E, nitlob id-direttur jurina e, e joġbu il-paragrafu illi propju jitkellem fuq din il, l-interess soċjali, l-interess publiku u trasparenza. U inti ikkommenta fuqa waqt li taqra, e, dr. Konrad. is id-direttur, plis. Mela xanna uwek? Mela, għonek titkellem um, fuq il-korrettezza u trasparenza fl-amministrazjoni publika. Tista' ta' raħira minnis? Mela, l-orti diġa spiegat li jen principi ola li kull autorita publika għanda taħdem biex til U dansa biex iġumħarsa l-korrettezza u trasparenza fl-amministrazjoni publika. E u l ħarsin tal-principi tal-ġustizja naturali l-obligu li nataw raġunijiet għad-deċizjoniet għammissa t-tijhdu. Da' anki bħal-orti l-orti betta t spiega Tajjeb, bist sostanzi bl-argumenti legali, għasġ ta' battajlek l-għak jismajna t-raġun il-da, li k-derli, ta' t-spiegazzjoni, u dakku għu mill-prinċipi tal ġustizzja naturali. Il-ordi ġa spiegat aktar il-fuq li dan u għal-minimu li l-autorita publika għandha t-soġġetta ruħu għalih. Tajjeb, ġifiri dak u għal-minimu terġa, ġifiri għarax responsabilta' ikbar għandhom daw l-autoritajiet. Jekk dan u għal-minimu, l-autorita publika għan t u bil-ħarsin ta' daw l-prinċipi l-autorita appellanta muwi xieġin post fuqa tajjeb xie oneru akbar minn dak li responsabli għalih meta ġit f'data bl-amministrazzjoni tal-art pubblika f'pajizna. Kontrarjament għal dak li edha tajt bla grav jimresqa minna l-appellanta għanda tas-sigura li topera f'qafas ta', ta trasparenza massima. U di ma kien iċċem fid deċizjoniet l-għadda u laqqas tal-planning authority f'dal kas. Ġidawa eh? kas klassiku li ġiex entitajiet tal-gvern ma' eh, ma' daw il-prinċipi il importanti. Fik li miħor abbużaw. Abbużaw, abbużaw. Abbużaw, u minn abbużaw għandu jitneħħa minn dil-karika dan ir rridu naqtaħu f'dal pajis. Kompli, dottor Konrad. Ta' t-raġunijiet ta' deċizjoniet taħħa la l-autorita' appellanta manda l-fejn tkun koperta blebda klawzola li tesiġi li hija tkun trasparenti billi tiprovdi raġunijiet għad-deċiżjoni tagħha. Għaliex hija mistennija li tagħmel dan f'kull ċirkostanza. Da ta' tam ministra ħwejjeġ il-poplu. Da ħwejjeġ il-poplu, ġi da responsabilità tagħna anki tiegħi. Anki tiegħi jena, li kieku ma konċem dakinhar. Jew li ma' milċ dil-kawża kieku dil-poppa saret fil Kienu jgħaddi żmien du kien hemm dak sintku ħallihom jagħmlu li jridu fil qas, ja, is-kien kwalifikaz marra min ha b'anno as-junu stazzjoni azzjoni Issa Saena, kollu ma sta jtemna mal fil-kunsill, jiġi li kienu dawkom ħot tiswina, dimenchrat, ma interessanix għal ħot tiswina, de' akosta kollosh, la assegnofu l-flu skola l-an, nirdu jilduwa. Speċjalment dal paragrafu, għax nistiek is milli illi arwina ar l-awtorità tal artijiet dwar di l-ħnizrija ta' deċizjoni min għal ma' konsultajtu l-Kunsil Lokali tal l-Gzira. Ksirtu l-prinċipju tal l-ġustizja naturali. Imma l-amministrajtu l propietta tal poplu u kienem zgur xi fottiment għal l-kwinti. Spiegaw na danu jek tridu ejjew għaw u jiprovaw ikkonvinċuna għala l mħallef minn fis sentenza tiegħu ta' na 4 26 april ma kienx korret, ko inkom. Beħan nisfitxaw il-paragrafu sur direttu għax tajtunna fin nofs kompli. Mela, l-autorita appellanta, iġvi l appellanta forse t-tespetur ma jifmux di, l appellanta u għamen għet l-appell. Ma għabilx ma d-deċizjoni għet L-appella u l-lens autority. L-lens autority u ma l-appellanti u l-appellat u għad. dak li għet jirċi appell Ġifiri, Li għabbel ma' d-deċizjoni ma' t-iġi appellati, t-iġi tijijijia... t li nismikaw gawlon... il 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 l e, no Il-fat li għedin taraw il-Konsil Lokali Targżira kontra l-autorita' tal-artijiet, ifisser il-għalix il-kas għoddim il-Tribunal għal-Amministrazjoni tal reviżjoni kienu għamluħ il kunsi Lokali tal Għazgura, xma' ma' d-deċizjoni. Ja' fu għam, l-appell li r-iġi fl-istess smit. Kompris, fiċa l-om maqra l Mela, l-autorita' appellanta manda l-fejt kun koperta b'lebda klauzola li tesiġi li għat kun trasparenti billi t-prof di raġunijiet għad taħħa għalli xija mistennija li tamel dan f'kull ċirkostanza. In vista ta' daw il-konsiderazzjonijiet jis li anki dan l-agravju mu ix mistħoq għaxu ma' argumentaw. Tajjeb li imxew ma' dan l-agreement. Għax dal agreement tifni, page agreement, ta' ma kienx hemm xi agreement enormi, ġvilli aħna namministrawh li jiġġedded kull tliet snin, ma' xej ta' barra minn hawn. Issa kien dil-klawzola li tajt li meta huma jidrilhom li għandhom jeħdunna għandhom dak il-jed. Tajjeb mela, issa jiena nitkellem bil-maqlub, mela mhix bniedem qed jokkupa art tal-gvern b'xi ħaġa, dawn sax dak għax dak ilu hemm tajjeb. Għallu raġnien, ta' 120 sena. Ilu emmek, daġin, daġin, ilu emmek, 120 sena. Meta kien jem da, kien flakwa tijaw fil-bidunet, jgħira għas kien jemħat. U kien jem ġinin. Allora l-lum, li għandek dak il-13 ille l-fruħem, ġol għzira biss, għapart il madwara għaxum bat għandek l-imsejda popolata u kol ta' Slema San Ġiljan, dak u għallunika spazju miftuħ kbir li għan fl-erjat għana, dak il ferita Pero l-ħareċ u koll. Għata l-argument faħħar mill L-imħallef, mintof, tof ħareċ u u dan jgħad bez L-ħafna CEOs tal qamel imma korrotti li għanna ma saqajna. Sawa, u l-autoritajiet. L-ħareċ mis sentenza tal-imħallef, minn u. Anka kikumem xejn espress, id-dovertakom bħala kustodi ta' art pubblika li qed amministraw il-poplu irid jagħmel due diligence għall most Iġveri ħna kaħna anka fuq jissa ta' somma zaħira ta' flus tmur il-bank u prattikament t bid-domandi biex jikunu jafu ja minn fej ġejjin flus. Imħabba l-money laundering u, -u, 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 u dan il-situazzjoni. Kemmi jiktar importanti għalaw. Issa, din Dr. Konrad, dan il-paragrafu l mħallef jagħmel li ċara fejn naqset l-awtorità tal-artijiet min hawn fejn se mmorru. Ovjament jista' jġej l-proċess mill-bidu. Għax l-awtorità jekk jekk il-mħallef jekk tinnota tkellem fuq dak li huwa issa. Li huwa issa. Ġifieri F'dan il-pajjiż illum laqas xejn, ma jiġri. Ġidaq jista' jerġa' jimbotta dil-bicċa xor. għal ħajsi ġrija, għax il-poplu għera bicċa li dej ma jridix, ġvirja minna per eżempju studju soċjali. Għanna għadnija b-serjetà, ġvirja għamil environmental impact assessment, ġvirja għamil testijiet kolla għabbat specialisti minn università bil-PhDs biex jamlunna l-affarijiet kif suppost, u daw point blank għallunna dit-deċizjoni. hija ġennata, bil-multipur, ġennata, ġifiri. Il-deċizjoni tal-autorita tal-artijiet. Il-deċizjoni tal-planning.

li ma jkun hemm ħadd, qed tistidha n-nies fih biex jiġu ġudni t titfalhom pompa ħdej, ġifier qas ma jmorrux flimkien. U jiena l-iktar li mbuttajt u meta tellajt post dar rigward semmejta u ġibta qudiemi, section 3 tal-Lens Act tal-Lens Authority Act tajdlek ikun id-dmir tal-gvern li mizza ir-rizorsi tal-art. Dan huwa il-prinċip fundamentali ta' minja jamministra l-artijiet tal-gvern ikun id tal-vilju ottimizza rizorsi tal-art u rizorsi tal-bini taħħal izvilup ekonomiku u soċjali. Ema, mux ekonomiku bisax petrol station ġoġnin, ma naħsibx li ta' ekonomija kbira minna. Tajjeb, permess ta' sistema komprensiva ta' użu sostenibli, xin petrol station šine, sostenibli ġoġnin, ma naħsibx, tal-art u l-użu tal-propieta f'dan il-sens li jizgura aħjar użu tal-art tal-gvern. Dini għal-art ta il-poplu, ma jistax jiddistakkar distakkaruħum minn tal-gvern, tal-gvern jessu xaħġa flajru da, u da għandu l-artijiet tijaw, da huma ma l-artijiet ta' taħna kollha, kolla, ġifir da' kull ħat għandu jkun irrabjat li t deċiżjoni biex taqdi persuna u tarra, parti li għanat li u għalik tarat antisoċalista. U naħseb, ħafna qablu mi għaj, ġifir għanki l-prinċipju. Li ħaddan il-parti. ħan saqsik xaħġa konna tax di t-interessana anka l-telespettatori. Dal-ħar kont involut fkas, per eżempju, għannom e, ta' terzi, fejn kienem l awtorità ta' trasport publiku. U minn tela' ixet, marriċajt minn t-forma l awtorità ta' trasport. U sferajtu, biex jajdilna minni l awtorità ta' trasport, per eżempju. U minn juhu ċertu u għafas minna, u għafas minnem, u għafas erġam minnem, fl-axar il-rizulta illi d-deċizjoniet kien joħodomu. Persuna waħda tiħu deċizjoni fuq il-karriera, il-ħajja, l-għajxin u l-modus vivendi ta' kif ta' persuna. Il-lens autority, dal kaz ta' min minn il-rapprezenta? Il-lens autority għandek u kol. Pero għandek il-bord tal-gvernaturi. Juċċerti deċizjoniet

għal il komitati u l-Bord kienu qablu u diġa ħadu deċiżjoni li għandha tiġi terminata l-kirja ta' parti mill-ġnien. Imma jurukom il-minuti ta' minn d-deċiżjoni? Jena ma rajtom xieġifiri, ma nasibx li għora u għomna. Kirja diġa ħadu deċiżjoni li għandha tiġi pero l-iftakar għax konti jatemmek l-Avukat Bonello tal-bitilom. Aħna rridu nkunu nafu xieġa bil-miktub. U Vera, tal fil u għagġnin għawdut mill poplu kollu għalix man nix informazzjoni il poplu anka fil irati meta jidġu daw l-imbir ta ta CEOs li ħafna minnum bir rispet kollu maċwiċ nisfidawum irridu nafu l verità irridu nkunu trasparenzi la pre-ministru, la ministri, la, la par segretarji parlamentari, la ebda CEOs, la ebda uffiċjali, mandom xidrit divin, illi jiddeċidu u ma għannom tal-poplu dwar propieta li i tal-poplu. Issa nixxie nitlop id-direttur jurina sil-toħra minn dis-sentenza tal-imħallef mintov tajba ħafna nifirħu l-orti tramite l-onorevo l-imħallef Florence għalli tof ħalli inti tkun tista tispega Sur sindku, ekk joġbuk direttur. Xinu dal-paragrafu? Mela, dal-għar deċizjoni amministrativa. Hey. Mela, amministrativa hija deċiżjoni li tittieħed meta l-amministrazzjoni pubblika jkollha diversi għażliet qudiema. U d-deċizjoni amministrativament tajba jew korretta. Normalment hija dik id-deċiżjoni li titqies li tassigura l-aqwa beneficju għall-akbar numru ta' nies. X'qed ngħidu għaw ġifiri il-public interest. Tajjeb, jiġifieri daqet jgħid li anki il-klawzola il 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 li rajt fil-liġi dak tajt, ġifiri, uwa fil-interess publiku, il coming good najdu l-uħna bil-Inglis bil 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 u terminu legali, il coming good. Ġifiri, e, id-deċizjoni għanda tkun għall-akbar, għall-beneficio, l-akwa uwa-beneficju l għall akbar numru ta' nis. U għalek, test applikat mit tribunal għandu l-kompetenza biex jirrevedi għatti amministrativi, għeddi interessanti. Ġifiri, jek deċizjoni minn e, entita tal-gvern li ma tkunx fl-interess pubbliku, dan mhux qed ngħidu li bnej xi fuq l-interess privat tiegħek, però jekk l-interess privat tiegħek qed imur fuq l-interess pubbliku, hemmhekk tapplika dil-biċċa xogħol. Li kieku dawl dan il- prinċipju applikajni fħafna permessi li ħarġu, kiku naħseb Malta, ħafna ħjar, minn tal-lux ħafna. Imma e, uh, e, uh, li importanti minn right? e, im dak li għaddek kif rajt, il-bilanċ. anka emdak, il-test applikat mit tribunal li għandu l-kompetenza biex jirrevedi għatti amministrativ. U da rispet kollu għetnajdu. fit tribunal, per eżempju, għal-amministrazzjoni e, biex jissir il revizjoni ta' xie deċizjoni amministrativa, ikunu tlita minnis. Emmi il magistrat u jkun emżewċ personi oħra imħalsa u maħtura permezz ta' ejjun li għet jieġi mħallas minn poplu. Dawni n-nis bi rispet kollu. Għandhom jinsew ir-wol taħħom fil-ħajja professjonali jew privata taħħom. U jisaqsu so, u maċertu domandi. Per eżempju fil-kas li għet il-magistrat il kienet għet tisma b'attenzjoni. Ma' jizzewċ membri ta' tribunal l-ohra, għadhom brazom baxxuta jisimaw. Mentri jiena nipretendi eh, li jiġi ħadu u l-ħin kollu qed jgħid l-Awtorità tat-Trasport Pubbliku. Umbat ma jrid jgħid min ma dawn in li qed jiffurmaw l-Awtorità' tat-Trasport pubbliku, il għaliex jirriżulta li d-deċiżjonijiet kien qed joħodha persuna waħda biex ma jinkix l bus li sta jsir tini xaħġa li għahna l-poplu għanna n għal-dala buks il-ġustizja mux bistri t-sir imma t der li għet t-sir issa, il konsil tijak il-li jissa jaf din il-sentenza xin il deċiżjoni ta'kom? ħatib għaw impassivi jew tamlu xie proċedur imħabba number one, naħseb li ktawahda importanti u illi il-ġnin dik il-upgrade li għahna rridu naħamlu nibdew għax aħna dis-sitwazzjoni din il-kawża tajjeb li na sejrin bija mit-2019 mill-ewwel tal-Ulju 2019 dis-saga ilha għaddejja. Tajjeb ġifi kważi erba' snin. Miżmu min milli nkomp nagħmlu dal-proġett tal-ġin. Ma fl-aħħar programm semmejt illi mhux bis sant kompjanijiet għal dal-ġnien ma li kontu biftejim. Ma xi assoċjana kollox nistgħu nibdew. Tista' tibda. nibdew. Hemm xi ħadd li jista' jimpedik imma. Ma nafx, issa nerġaw l-lens, għax u marridu jtun għal għoħed. L-istess nis. L-li l l-kawza kontrata. Eh, dal-pajis. U ma' marridu jtun għal għoħed biex nkun istaw naplikaw ma l-Planning Authority. Tajje, għans li kun għal-permess tal-Planning Authority, mbaħt, nkun istaw nibdew dal-ġnien li l-lu jistenna zmin biex għax ħafna nis jajdu li għax ma fil-ġnien u għax mitlu u dik non fuq il flus fil-ġnien, metem proġett. Għajibda, ħanaxseb jek namel xie affariet, fieħdu għal fejamiltom daw, jek jint kontħataq għalaw kollu. Kif Killo. Ema, jimma kolx naf kam għandu? Laqas, ġidil bieċa xolli għaddeja, minn l-ulju, għandek 2019, 20, 21, 22, 23, għanal u erbas, erbas. Ema għaddi direttur rettor Dan, Dan u ġav ippjanaħ. Ippjanaħ, tasgur. Għal kem biex nitfaw il il-planning, Imma xaħat jistajżon kom mill-li tibdew? Sissa sammewna, għax kien daw l-affarijiet pendenti. Imma daw ġew deċiżi. Daw ġew Allura l-istejġ li miss nerġgħu napplikaw mal-lenz biex jibdew ċallu l-affarijiet. Sek jerġgħu iżommuna mbagħad ma nistax nifhem jien. Wara sentenza bħaldi. Imma din assurdità. Dana anke li mħallef inkunu fawla pereżempju. Inti tagħmel rikors, jien nagħmillek risposta. Inti titlob il-permess biex tagħmilli replika l imħallef fanda l-autorita li tajt. Isma, jienħani i projbixi mill-li jisiru iktar kontro repliki, jow kontro risposti fuq dan il-rekors ħanuhu deċiżjoni. Issa li l-orti tal-appel ħad deċizjoni. Intom di mantkomx il-poter li tenforzawa anka kontra l-autorita tal-artijiet. Issa tazza tidher ċarġ f'daw jekk irid jagħmlu xi ħaġa ġolġin issa hemm mod kif jimxu, aħna rdu nkunu informati, jekk il-poplu jkun kontra dik il-ġeżin message, tibqa' jipressaw daw biex jagħmlu kif iridu Ma jekk għandek il-poplu għandek 82 percent ġda li kieku il l-gvernin, kontu waqha' mal-ewwel. 82 2 ġwi studju xjentifiku, 82 percent tal-poplu gżirjan, ta' mhux gżirjan, għax aħna daw ġabru dejta minn ta' ġbiex mill-erja skolla ta' madwar. Ejti per dek maġoranza enormi li l-pop li l-pompa mat da n-njora naraw l-interess e, privat u in ta tabni kontra l-interess publiku ta' kolħat, tajmi ma' s-sax meċċi pajiseg bil-rispet kollu. Ma' s-sax meċċi pajiseg. issa enti, pala sentkum, mm. għandkom e, ministru li suppost qed għossi l, l interessi tal-Konsilli tal Lokali pal palissa għawin, bonnici. Emm il-Prim-Ministru jafċ et jisir, li għanka pal avukat li għamel snini pratika il-orti, jaff il-li jriti attent ma għamilx pressjoni fuq li u l-maġistrati għas-sentenza t-tikkiteb bil-ħsib u bil-responsabilta. Għax maħniċ najdu l-om in-nis kemmun bat kaġun ta' sentenzi maġla et tikunem appelli u kem sfeje zejda in u appelli dwar sentenzi li ma jkunu raffinati bizzejed. Din hija waħda mis-sentenzi e, klassiċi. Ma jiena nemmen e, sur sindku li jintom għandkom ikolkom minn li laħar darba fil-program semmejt li għandkom kunsir reġjonali tal-lokal ta, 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 ta'kom, għandkom l il l-lokali ta' il-reġunali iġbor il-reġun u għandkom xie chairman iħor għanna l-president ta' reġun għalwa entom għandkom xie l-portel li tajdu jidu oj prim ministru, kabinet aħna dal-proġetti riddu jibda issa jem sentenza tal-qorti tal-appet jo għat sejra għall-eterni ta' sa' kem ikonem jina musan lob il-ħat jina naqbad il-proċess li konna bdajna qabel u arġan itfa sa' sak ma jirrispondu nijxun bat fimti ġvirjina ħan nibda l-proċess, xe proċess tal-Lens Department tamel applikazzjoni biex jitun għal-għoħed. Għedun għal jistat applikaw l-planning għax tajnikom l-għoħed daħna. Jgħar tal-għvern għom dak il-proċess, ġifiri rridu nir biex jikonna permessman man til-planning authority biex jikon nistaw nibdew dan il proċess Issa, mit talbit ta'kom f'din il-sentenza, inti l-avokat li kien taħdem ma'kom il-kursi lokali tal- tal-gżira. Il-qorti enfasizzat mela il għat li anka kienem bil-miktub, dak li huwa miktub ir interpretat fl-interess suprem tan-nies tal-lokalità u tal-pajjiż. Ħaġa li l-awtorità tad-djar ovvjament ma għamilx. X'nuqqas m'għamlitx, x'nuqqas jit oħra kien hemm illi li mħallef aċċenna u li u ċar illi l-autorita f'dan il-ċirkustanza xil qorti hija meqjusa fi klima mhux bħal ma jinin f'dan il-programm, ma li tefat il-messaġġi tagħha illi dan imur oltre is sentenza illi mhix biss l-awtorità tal-artijiet ma' l-awtorità tal-trasport pubbliku, kull awtorità li għandna, kull CEO, kull ministra jieħu deċiżjoni irridu nifqu. Deċizjoni t biex ninoġbu ħareċi zjed. mis l għallet kella taħti, għaw kif tajt. Taħti raġuni għad-deċiżjoni taħħa. Ġifiri, it tena raġuni, għafi, ma' raġuni memx. Aċda, kif dġadna għal-ħafna drabi. Pompa, ġoġdin, it sa no way. Fimti, ġifiri, dak la gravju li għed-tajti, li għibdi dit li għakalla li jett li l-namattini x-raġuni. aħna parti mis-sistema ta' tal-istat, ġifiri ħana gvern lokali l-lum, jajdu naqqas konsili lokali l-lum, ġifiri terminu li fil-liġi wa lokali. Sa, li ma gvern lokali u mux, I mean, la, entita li mx mamula minn nisaletti tista ta' biza. Ma ġajtu xie kalkulati. Għet jieġu għet kontra il-charter tal il government ewropew, da' fl-ħar mill-ħar, xaħna suppost għanna, ċertu standing. Missejt <muchon ella'> li punt dhwpunchbür... importanti, sur direttur mħabba l-ħin. Urina il-parti konklużiva ta' sentenza. Għax li tinsaqsi domanda importanti, x'għale taw il-qorti, x'għallim li mħalle Florence Minto. Għarraġuniet premessi, din l-qorti d l-appell tal-appellanta billi t <muchon> Fil-waqt li t-konferma s-sentenza appellata ta' fl-intir taħħa. Irbaħtuwa. Irbaħtuwa. Issa għal l spess ta' proċeduri li għoddim il-tribunal għandhom jibqaw kif deċizi. Fil-waqt l spess ta' dan l-appell għandhom jikunu għakkarigu tal-appellant. Iġifiri ta' għalla skollox il-lens Authority. F'kel moħra intom, poplu malti u għawċi. Pero issa, konra, dudi importantissima. Wara l-1978, Inti ovvijament kont ta' degżajr. Da, le, kont ta' neqastu li. Iktar u iktar. Ma jinn niftakar il-Prim-ministru ta' dakizmin li kien edi fenek għadami. 1987. 87, le, ma kont l- li. Kont willit fri. 1978. Fri 1978. Da' il-Prim-ministru applika u Malta ratifikajna il-Konvenzjoni Ewropea. Ad-drittijiet u libertajiet tal-individu illum kapitlu 319 tal-Liġi ta' Malta. U allura sirna miftuħin u kol għal proceduri wara tal fl l-Unjoni Ewropea għal orti tal-ġustizja fil-Lussemburgu, per għanna orti ad-drittijiet individuali fil-Strasburgu, mm -hmm. orti tal-ġustizja fil-Lussemburgu fkas ta' xo nuqqas tal-istat. U għanna klawzola li il-rati ta' ftit jużawa, għaddu kif użaw fxi sentenza dal aħar il maġistrat Viktor Aċa, imma l-imħalfin u l-Magistrat tana ma tanċ referenza għal orti tal-ġustizja. Jekk l-autorita tal-arti tiġi binnejk f'dal-kas, jow trittabuza, tabuża, jow il-kabinet ma jitċaqlax, u il-level il li għandkom pala, pala gvern lokali ma jieġis rispettat. Intom ti konsideraw tamlu xie, xie sfida, xie challenge li l-orti ta' Lussemburgu? Namela, jekunem l-opportunita' għaliex li? Malalli? Tamela. Għazgullu għamela. Biex anka li l-gvern ta', ta pajizna u li l-minqet jabbuza f'daw l-autoritajiet um, jina inħedġieċ. In illi kull min jista jgħamil dat tip ta' resistenza għall abbuż li għet fil pajis no xnitnej laburisti u nazjonalisti tax ħafna drabi da' mux il-kas. Imma min konna rappresentanti tal-poplu għandhom ikunu tabilħa bilħa il tal-poplu. Principarjament, aħna t-neċu ġo pajis zaħir ħafna u daw l-izbali, ma' neffordjawx effort Ma' n-effort għamu. f-pajis enormi. Zbal. 600 km l-bot forsi ma Ema, uh, tantu zaħir dal pajis so. uh, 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 l zbal zaħir ħafna u koll jidder kbir. Inħossu. Iġviri, jessak għat il zaħir. Şey. Il-Big Ben b-spanner enormi biex jissikka u ġo zaħir, t-tabu l t iktar delikat. Ekku. Fuq pajis zaħir. Iġviri, jek ħanim bdal dal-mot, iġviri sajrin, b'din, b'din, kif ta' battaj, dil-vija li sajrin. Il-pajis, najs, bieċa fi xeju. Ekku. Issa, Konrad, uh, uh, mela intettinna il-sentenza natat issa ħaterġa terġa l applikazzjonijiet biex tibda b'dan il-proġett għal dan nġinin. Inni sta' madwarek, għax għana għanna poplu kajmane, għadina fl-avokatura, li ġili jġulek, jipretendu, inti bħal avokat, ġili dli, mur u jekk jek jistajkun jisparawlek, hu responsabilta' inti mal li għallin Il-nistijak fil-gżira, U li nerġanajt għamil t-favull l-poplu malti u għawċi kollu. Specialment ta' dawk li bli turħula mafġin ġoċu l-xin, palma u ma ta' sanġiljan, li klin, Ribrat, swieqi u għammima. Laqasner sa' l emmiziet Ta' un, is forma ta' sapport. għara l-retnajt, la' welnet. Għaxin inti ringrazzjajt il-medja. Il-poplu għzerjan. Diem kien wara hija Si perba minn nis li ma jifhmux u ma jaraw xejn ħażin, sfortunatament. Għax kieku jipprovaw jifmu ovjament ħajqablu maħna, pero retnajt li l-poplu gżirjan dejjem tani appoċ sħiħ fuq għadi u għanki fil-reġun. Sintki l oħra xaħna kunu 12 sintku għamek minn lokalitajiet kolla tal-reġun il-vant. Diem taħni l-appoċ ta' fil sintki kolla jaqblu maħdil bieċaċal ovvjament, għax li tkun sintku entitrit l-interess tal-poplu, tal ġifiri, jekk inti sindku li tħalli laffajt għaddej fil-fattat taf xie minnu, konti nkun ta' disservizz, jek u dil-bicċa xoħal, ta' għaddej għad dis-serviz, ġifiri għatnamel bil-maqlub ta' dak li ridni namel poplu kiku, jina dik zgur biex ħanamela, ġifiri, naf li tiħdu għakontri għafna nis, mill-partit mil, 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 mil laborista, jina xobxin skelli,

inti s-siradu tal partit ija ġennata u minn etilissen dal-frażijiet muġden u huma li kunu fl-istess partit. Intan dr. Konrad Borxmanxep bħala sindku tal-gżira, bħala avukat, bħala bnidem li meċċej l kruċjata jina nerġa nifraħlek, proset, u grazzi. Ċertament terġa tiġi biex titkellem ma'na fuq suġġetti oħra jina emi bezzina issa li smajtu din saga u di l-istoria illi t-rigwarda il-lokalità tal-gżira, l gżira ta' Manuel Island u din l-imbirka pompa, iktbulna fu itiak.smesh at gmail.com. Il-kelma ta' kif għal-sintku u kif ta' bilħa nemmenu, jekk ikun hemm l-fiduċa tal-poplu għala proġett minuma dawk il-71 ruħ illi qed jilaqu u jerdaw mill pajis u jagħtu privileġi li lilhom infushom u jiġu eletti fil-Parlament minn għal ma l-poplu jkun iridu. Min huma dawk li jista' jieqaf is-saħħa, ir resistenza id-determinazzjoni u rrieda tal-poplu li tgħaddi tal-poplu l-ewwel qabel kollox. Emi il-bezzina nsellmilkom, imberikkom u flimkien ma' direttur tiegħi Emerson. Royal, Joy Illuminatus Vella, u s-sindku tal-gżira, dottor Konrad Borċmanċe, insermu l-kom, sa' kamil ta' għaw għal-edizjoni oħra ta' kulħat jajtiju. Islim. Is